Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u laqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Karmelo u Antonija Xkembri. L-lum il-Knisja Eżies tagħmel il-festa ta' San Ġustinu Martri. Il-kelma martri tfisser xut, xhieda bħajtek lejn l-imħabba ta' Alla. Il-martri huwa dak li jfakkarni li ħajjitna trid tkun martirju. Martirju mhux fis-sens kif nifhmu irridu noqogħdu il-ħin kollu mbagħtu, imma martirju jfisser li ħajjitna trid tkun kontinwament xhieda turija tal-imħabba tagħna lejn Kristu. Il-martri mbagħad dawk li xerdu demmhom bħal San Ġustinu qegħdin jurjuna fejn waslithom l-imħabba kbira tagħhom lejn Alla. Fejn waslu biex huma wkoll iċarċru demmhom. Ħuti Eżies, ejjew għalhekk nitolbu maħfra l-ħtijietna. Partikolarment dawk il-momenti fejn aħna warrabna din is-sejħa tagħna, fejn bil-mod tal-ħajja tagħna, bil-mod tal-diskors tagħna ma wrejniex tassew li aħna xhieda tal-imħabba ta' Alla. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti jogħġbok li l-martri San Ġustinu jilqa' il-bluwa tas-salib u b'mod tal-għaġeb u rejtu l-qlieħ kbir li hemm fil-li narfu lil Ġesu Kristu. Bit-talb tiegħu għatina li nitbedu minn kull tagħlim qarrieq ħalli nwettqu dejjem iżjed u nikbru fil-fidi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktieb ta' bin Sirak. Se nfakkar issa l-emejjel tal-mulej u nitkellem fuq dak li rajt. Bi kliem il-mulej saru l-emejjel tiegħu. Ix-xemx iddawwa l-qi u tħares fuq kollox. Hekk b'sebħ il-mulej u mimli xogħlu. Lanqas lill-qaddisin tiegħu ma ta' il-mulej is-seta li jgħoddu u jfissru eġobijietu. Dak li jagħmel il-mulej li jista' kollox biex il-ħolqien kollu ikun fis-sod fil-glorja tiegħu. Jifli l-abbissi u qlub il-bnedmin u jara fit-triqat imwiera tagħhom għax Alla li jaraf kull ma jista' jingħaraf u jħares lejn is-sinjali taż-żmien. Iħabbar dak li għadda u dak li għad ikun u jikxef triqat il-ħwejjeġ mistura. Ma jaħrablu l-ebda ħsieb u lanqas kelma waħda mi moħbija minnu. Qassam bordni l-opri l-kbar ta' erfu u hu minn dejjem u għal dejjem. Xejn ma jiżdiedlu u lanqas jitnaqqaslu u ma jeħtieġ il-parir ta' ħadd. Xaxqa fihom l-emejjel tiegħu kollha u minnhom ma tidirx ħlief xrara. Kollha jgħixu u jibqgħu għal dejjem. Kollha meħtieġa u kollha jisimgħu minnu. Kollox tnejn, wieħed il-maqlub tal-ieħor u m'għamel xejn bin-nieqes. B'wieħed isaħħaħ it-tajjeb tal-ieħor u min se jiġba jħares lejn sebħu. Il-kelma tal-mulej. Bil-kelma tal-mulej saru s-smawiet. Bil-kelma tal-mulej saru s-smawiet.
faħru l-mulej bid-daq ta' ċetra, għannulu fuq l-arpa baxar kordi, għannulu għanja ġdida, doqqulu bis-sena u bleħen qawwi. Bil-kelma tal-mulej saru ismewiet. Għax sewwa il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa għamel, u iħobb id-dritt u s-sewwa bit-tieba tal-mulej mimlija l-art. Bil-kelma tal-mulej saru ismewiet. Bil-kelma tal-mulej saru ismewiet u b'nifs fommu it-tiżjien kollu tagħhom, bħal fġarra l-mijiet ġabar u l-ibħra kbar f'imħażen. Bil-kelma tal-mulej saru ismewiet. Ħatibża mill-mulej l-art kollha, jitbeżza minnu kull min jammar fid-dinja, għax hu tkellem u hi saret, u ordna u hi twaqfet. Bil-kelma tal-mulej saru ismewiet. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, waqt li Ġesu kien ħireġ minn Ġeriko flimkien mad-dixxipli tiegħu u ma' kotra kbira ta' nies, kien hemm wieħed tal-lab għama jismu Bartilmew, bin Timew, bil-qiegħda mal-ġenb ta' triq. Dan meta sema li Ġesu ta' Nażaret qabad jgħajjat u jgħid: Ġesu bin David, ikollok ħniena minni. Kien hemm ħafna li bdew jgħajtu miegħu biex jiskot, imma hu aktar beda jgħajjat: bin David, ikollok ħniena minni. Ġesu waqaf u sejjaħlu u qal sejħulu. Huma sejħu lill-lama u qalulu: għamel il-qalb, qiegħed isejjaħlek. Dak tajjar il-mantar minn fuqu, qabeż fuq riġlejh u mar ħdejn Ġesu. U Ġesu kelmu u qallu: xi tridni nagħmillek? Li nerġa' nara Rabbuni, wieġbu il-għama. Qallu Ġesu: mur, il-fidi tiegħek fejqitek. U minnu fih reġa' beda jara u baqa' miexi fit-triq warajh. Il-kelma tal-mulej. U tjeżies l-għama ta' Ġeriko m'għandniex ismu. Jgħidilna kien biss bin Timew, Bartimew. Jew aħjar il-kelma Bartimew tfisser it-tifel ta' Timew. Ismu ma nafuħx. It-tifel tat-tali. Għaliex il-ġrajja ta' dan il-bniedem hija l-istorja tiegħi u tiegħek. Dan il-bniedem minn x'inhu? Huwa tal-lab. Għama. Kemm drabi aħna eżjes l-ewwel qabel kollox ma rridux ninsew li l-kull kemm aħna tal-laba u li tkun tal-lab mhijiex xi ħaġa ħażina, imma li tkun tal-lab ifisser li inti tirrikonoxxi li ħajtek tiddependi wkoll minn l-oħrajn. Hawn hu l-iżbal ta' żminijietna li ħafna drabi kulħadd jaħseb li ħajtu tiddependi minnu innek innifsek. Li jien għax għandi l-flus m'għandi bżonn ta' ħadd,
li jien għax moħħi intelligenti forsi ftit iżjed minn ħadd ieħor jew studjajt xi ħaġa aktar, li jien ħanuża kelma goffa niġi naqa' u inqum mill-oħrajn, ma jimportanix mill-oħrajn. Timew jurina l-ewwel ħaġa eżjes il-bżonn li nirrikonoxxu li aħna għandna bżonn xulxin. Dini l-umiltà vera li nirrikonoxxi li jien f'ħajti għandi bżonn l-għajnuna ta' Alla u għandi bżonn l-għajnuna tiegħek. Imbagħad għandna dawn iż-żewġ kategoriji ta' nies x'insemgħuh jitlob u jgħajjat lil Kristu f'ħajtu bdew iwaqfuh. Kemm niltaqgħu ma' nies jew forsi aħna stess li bil-mod tal-fidi ta' kif ngħix jien inwaqqaf nista' nkun ta' tfixkil li oħrajn jersqu lejn Ġesu. Ma nafx inbaħtux hawnhekk fil-Vanġelu Ġesu ma jgħajjatlux imma jgħidilhom lin-nies lil dawk istess ta' nies li kienu qed ifixkluh jgħidilhom ejdulu jiġi. Sejħulu intom. Jikkoreġi l-inġiba tagħhom hawnhekk Ġesu. U forsi din ukoll aħna jiena u int għandna bżonna għax jista' jkun li bil-mod ta' kif qed ngħixu, bil-mod tal-kliem tiegħi fieraħ, jiena nista' nkun ta' tfixkila l-oħrajn. Imma l-missjoni tiegħi mhijiex li jiena nfixkel l-oħrajn, li aħna nfixklu lil xulxejn, pjuttost il-kontlarju li aħna ngħinu oħrajn isibu lil Ġesu. U l-aħħar punt, il-mod sabiħ ta' kif jispiċċa l-Vanġelu. U baqa' miexi warajh fit-triq. Ejjew nitolbuh din il-grazzja l-mulej Ġesu. Li aħna anke jekk ħafna drabi maħniex kapaċi nimxu biżżejjed, anke jekk forsi ħafna drabi ngħejjew u naqtaw qalbna, imma bil-għajnuna u l-gwida tal-Ispirtu Santu nkunu kapaċi nibqgħu mexjin warajh, anke jekk ikun hemm persuni li lili itelfuni, li lini jippruvaw iwaqfuni milli nittallab l-għajnuna lill-Alla. Jalla kull wieħed u waħda minna ikun tassew dixxieplu tal-mulej li jimxi fuq il-kelma tiegħu. Jahudi eżies nresqu it-talbiet tagħna lill-mulej Ġesu u nitolbuh biex jagħtina l-qawwa li bħal Bartilmew nimxu wara s-sejħa li jew jagħmlilna. Ngħidu flimkien, mulej dawwalna bid-dawl tiegħek. Mulej dawwalna bid-dawl tiegħek. Nitolbu sabiex il-membri tal-Knisja bil-kelma u bl-eżempju ikunu tassew għajnuna għalina il-koll. Nitolbu biex is-setadin tal-art ikunu tassew imdawla mill-kelma ta' Kristu, kelma li ġġib il-paċi fost il-ġnus. Nitolbu. Għalina il-koll biex ma naqtawx qalbna, nittalbu l-għajnuna ta' Alla, biex inħallu il-kelma ta' Alla tqajjimna min-nas tagħna, mit-telqa tagħna, mill-bruda tagħna. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, nitolbuk mulej tkompli
tkun għalina Ummok Marija, il-gwida li tressaqna lejk. Ħatressaq ħadejk il-familji kollha tagħna, il-morda tagħna, il-persuni li jduru bihom, kif ukoll lill-emigranti tagħna, għax fik biss hemm il-paċi nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla, inti li tagħti widen għal krib tal-fqajrin tiegħek, għatina li naraw il-ġmiel tiegħek u narfuk fħutna l-bnedmin, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina il-grazzja mulej li niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri li San Ġustinu iddefenda biqlubija tal-għaġeb bi Kristus jedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu qlubna il-fuq. Nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex San Ġustinu ħajl martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-għamejjel tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha, sewwa sew fejn hemm id-dajjef u s-saħħaħ lil min nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristus jedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorija tiegħek, osanna fl-ola tas-smewijiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewijiet. Qaddis tas-sewient mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħajr ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi riġrad il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxirrit għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewtijek mulejn. Għalhekk aħna namlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giusepp, l-Apostli, San Ġustinu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna. Itqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Għaddaħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lina u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Żdejt kelmu għandha, oruk tkun u fejn. Ġisem ta' Kristu iħaresni għal-ħajja ta' dejjem.
Nitolbu. Issa li tmajtna blikel tas-sema, fiċċo kontana nitolbuk mulej biex fuq it-twissijiet tal-martru San Ġustinu għat ma nunqsu li jinroddulek ħajr għad-doni li jinti joġbok tatina. Bi Kristus jedna, il-mulej ma'kum. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.